Il-General Workers Union talbet li l-Gvern jinvestiga jekk kontratturi f'entitajiet pubbliċi u mhix jimxu mal-linji gwida li jirregolaw loti ta' tenders. Linji gwida li l-Gvern daħħal biex jiġilet il-prekarjat. Fistqarrijant għal li l-Union kisbet tarif li jixet kif tfadal ħaddiema fis-settur tat-tindif li qed jiċċaħdu minn dak li ju tagħhom. L-Union irrikonoxxiet li f'diversi entitajiet pubbliċi fosthom l-Emkas u l-Isptar Monte Karmeli hemm kontratturi li qegħdin jimxu b'mod rett mal-linji gwida maħruġa il gvern Pero saħ li għat l-entitajiet li fijom dawn il linji gwida muxet ikunu osservati bħal ma huma l-kontratti motija fl-tissi u fl-Universita ta' Malta. Dan innu għasta osservanza fost affari toħra jinkludi li l ħaddim ma suġ ta' s-sara li għam skont kif stabilit mill-liġi. Fil-kontest ta' dan il-General Workers Union għalet li l-blacklisting muxet ikun ta' detriment. Dan minħabba li jow il-kumpanija li tkun blacklisted il-xolji u s-sit jibda jopera taħtisem iħor jew inkellax ma jitwaqqaf xi servizz. Kien fid-dawl ta' dan kollu l General Workers Union talbet li l-Gvern biex joħloq mekanizmu li tul iż-żmien li jkunu fis-seħħ jinvestiga l-kuntratti li nataw kif dawn qed jitħadmu.